Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università tal-Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu ikun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li tħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. L-għodwa tajba, nilqakom mal-qudiesa tal-lum immexxija minn Patri Vince Mikallef, provinċjal tal-Ordni Dominikan f'Malta. Fl-iżem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għada fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Insellem il-kulħadd, niftakru li kull darba li niċċelebraw il-quddiesa aħna niltaqgħu ma' Kristu. Hija laqgħa personali ma' Kristu, niltaqgħu miegħu fil-kelma u niltaqgħu miegħu fl-Ewkaristija. Għalhekk ejjew inħejju ruħna għal din il-laqgħa personali ma' Kristu billi narfu l-ħtijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dribt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emmin, billi ħallejt miljieti, tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Mqazza Marija Dejjem Verġni, l-Anġlu qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulejja tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla inti taqqat il-fidili tiegħek flimkien bil-femiet kollha tagħhom u tiġborhom rieda waħda bejniethom. Għamil li l-poplu tiegħek ikun iħobb il-preċetti tiegħek u jistieq il-ġid li inti twedu biex fost il-ħafna tibdil ta' din id-dinja il-lub tagħna jieqfu fis-sod fejn hemm tassew il-għena. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien ma' l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit-Tessalonkin. Ħuti, intom tiftakru fit-taħbit u d-tbatija kbira tagħna. Sakemm konna qegħdin inxandrulkom l-Evanġelju ta' Alla, aħna ħdimna bil-lejl u binar biex lil ħadd minnkom ma nabbu. Tiġdu intom u Alla wkoll
kemm kienet qaddisa, ġusta u bla għajb li mġiba tagħna magħkom li jemmintu. Aħna kif tafu ġibna ruħna ma' kull wieħed minnkom qisna missier ma' wliedu. Farraġnikom, għamilnikom il-qalb, ħeġġiġnikom ħalli timxu kif inhu xieraq quddiem Alla li sejħilkom għas-saltna u l-glorja tiegħu. Aħna niżuħħaj bla qiegħda lil Alla talli l-kelma ta' Alla li intom smajtu minn għandna ilqajtuha mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla kif tassew hi. Dik il-kelma li qiegħda taħdem fikom li jemmintu. Il-kelma tal-mulej. Duħaj lil Alla. Mulej intarbilni u tarafni. Mulej intarbilni u tarafni. Fejn immur il-bot mill-ispirtu tiegħek? Jew fejn nista' naħrab minn quddiem wiċċek? Jekk nitla fis-smewwiet hemm int, jekk nimtet f'qiegħ l-art int hemm ukoll. Ngħidu flimkien mulej int tarbinni u tarafni. Jekk nilbes il-ġwienaħ tas-sebħ u mmur nammar fitru fil-baħar, hemm ukoll tilħaqni idek u taqbadni il-leminija tiegħek. Ngħidu flimkien mulej int tarbinni u tarafni. Jekk ngħid ħajaħbini d-dlam ħajkun li d-dawl lejl madwari, anqas id-dlam ma' hu mudlam, għalik il-lejl jiddib ħan-nar. Ngħidu flimkien mulej int tarbinni u tarafni. Kull min iżomm il-kelma ta' Ġesu Kristu fih hemm tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu waqt li kien qed jitkellem qal ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Iskom oqbra imbajda minn barra jidhru sbieħ u minn ġewwa mimlija għadam tal-mejtin u kull xorta ta' ħmieġ. Hekk intom minn barra tidhru tassew ġusti quddiem il-bnedmin waqt li minn ġewwa kolkom ipokrisija u ħażen. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom tibnu l-oqbra lill-profeti, iżżejnu l-monumenti tal-ġusti u tajdu kieku konna fi żmien missirijietna ma konniex nissieħbu magħhom u nxerdu demm il-profeti. U bekk weħedkom tagħtu xhieda li intom uliet il-qattiela tal-profeti. Mela issa komplu sal-aħħar dak li bdew missirijietkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Jekk intkom mitħla tal-Evanġelu, tad-diskorsi ta' Ġesu, tal-predikazzjoni ta' Ġesu, ninnutaw li Ġesu mhux dejjem juża l-istess ton fil-predikazzjoni tiegħu. Huwa bħala mgħallem jaddatta ruħu għan nies differenti li magħhom ikun qed jitkellem, għal ċirkustanzi differenti, għal żminijiet differenti. Niftakru illi dak illi Ġesu qal 2000 sena ilu qiegħed jgħidu għalina wkoll. Meta jitkellem ma' xi ħadd biex isabru, Ġesu juża kliem ta' sabar. Niftakru
anki mal-apostli meta rrid ifaħħarhom u faħħarhom biex jagħmilhom kuraġġ ħalli jibqgħu mixjin fil-missjoni tagħhom. Meta tkellem mal-morda huwa kellu kelma ta' sabar, ta' konsolazzjoni, ta' fejqan. Meta tkellem mal-mitimbin dejjem il-ħnina illi uża biex jaħfer id-dnubiet. Hekk meta għamel il-mirakli, Ġesu stess ġeneralment meta kien jagħmel il-mirakli kien jgħidilhom il-fidi tagħkom fejqitkom. Iżda Ġesu wkoll bħalma ninnutaw fil-Vanġelu tal-lum huwa jaħtaf lil dak li qiegħed fl-iżball u li ma jridx jitgħallem. Hawnhekk qiegħed fil-Vanġelu ikellem lill-kittieba u l-Fariżej u jgħajjarhom uċuħ boħra, ipokriti. Ġifieri huma kif għalilhom Ġesu fil-Vanġelu kienu jippruvaw jidhru sbieħ minn barra, jidhru li qed jagħmlu l-ġid, jidhru li qed jipparteċipaw fis-sinagogi, kienu joqogħdu fl-ewwel postijiet biex jarawhom in-nies, imma mbagħad minn wara huma jimxu kontra il-kelma ta' Ġesu. Ikunu inġusti ma' ħaddieħor, ikunu korrotti u jippruvaw iqarqu b'ħaddieħor. F'kelma waħda mhux dak li jidher u li jippruvaw juru kienet il-verità, kienet ir-realtà. Imma dan ukoll jgħidu għalina, forsi għalina stess, illi ħafna drabi aħna biex nidhru ħelwin, biex nidhru li qed nagħmlu l-ġid, aħna wkoll minn wara nagħmlu dak li huwa kontra il-kelma ta' Ġesu. Mhux biżżejjed illi aħna ħafna drabi nkunu fil-Knisja, forsi fil-postijiet ta' quddiem, f'xi ċirkustanzi speċjali, imma mbagħad matul il-ħajja tagħna fil-familja, fuq ix-xogħol, fis-soċjetà, aħna nkunu inġusti, aħna ma nipprattikawx l-imħabba, aħna inqarqu b'ħaddieħor. U għalhekk Ġesu mhux qed jgħid biss għall-kittieba u l-Fariżej, imma qed jiġbdilna l-attenzjoni. Bħalma Ġesu ġifieri huwa kapaċi li lilna jfaħħarna u jagħmlilna kuraġġ, tibżawx jiena dejjem magħkom, imma wkoll huwa jiġbdilna l-attenzjoni meta aħna nippruvaw inqarqu bil-kelma ta' Alla, nippruvaw għax balla ħadd ma jitħaq. Imma aħna ħafna drabi wkoll inġibu ruħna b'dan il-mod. Għalhekk kuti ejjew illi aħna nippruvaw nkunu dejjem sinċira, dejjem onesti, u anke meta niżbaljaw, għaliex Ġesu huwa ħanin lest li jaħfer, aħna naċċettaw l-iżbal tagħna. Jekk aħna ma naċċettawx l-iżbal, ma nkunux nistgħu nagħmlu pass il quddiem. Aħna rridu naċċettaw u nimbidlu. Il-konverżjoni mhix ta' dawk li ma jemmnux f'Alla, imma l-konverżjoni anki tagħna li nimbidlu minn mument għal ieħor biex dejjem nippruvaw noġbu lil Alla u nagħmlu r-rieda tiegħu għal ġid ta' ħutna il-proxmu tagħna. Ejjew issa ninaqdu bħala komunità u nagħmlu it-talb tagħna. Ħuti, il-ġenerożità u l-fedeltà għall-impenji tagħna ta' kuljum juru kif aħna qegħdin ngħixu l-Evanġelu, konxi tad-djufija tagħna, għalhekk nitolbu u ngħidu flimkien mulej ħenna lina u ismana. Mulej ħenna lina u ismana. Sabiex il-Knisja tippromuovi l-imħabba l-verità, ir-riċerka l-ġustizzja u l-istima lejn kulħadd nitolbu. Mulej ħenna lina u ismana. Sabiex ix-xogħol u l-impenn fil-ħajja ta' kuljum
ma jitfix fil-bnedmin l-ispirtu tat-talb nitolbu. Mulej ħennalina u ismana. Sabiex il-komunitajiet insara jisimaw lil dawk il-persuni li jarfu s-sinjali ta' żminijiet u qed jagħmlu għażliet evanġeliċi nitolbu. Mulej ħennalina u ismana. Sabiex kull wieħed u waħda minna ma jkunx nisrani tal-isem biss imma jimpenja ruħu konkretament billi jaħdem għall-Knisja u d-dinja nitolbu. Mulej ħennalina u ismana. Mument ta' skid biex aħna wkoll nofru it-talb personali tagħna. U Alla li tara xemm moħbi fil-qalb, biet minna kull ipokresija u għatina li naqduk b'qalb safja u sinċira. Nitolbu dan bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħiru glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Int mulej b'sagrifiċċju wieħed magħmul darba l dejjem, ksibta lik poplu u tajtu l-grazzja ta' l-adozzjoni. Kunt wajjeb mal-Knisja tiegħek u għatija doni tal-għaqda u s-slim bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa xira tas-sew mulej Missir Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddu lek ħajr. Għaliex int bibnek il-Aziz bħalma oġbok taħlaq il-bniedem, hekk ukoll fit-tiba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistoqlok li l-ħlejjaq kollha jaqduk, il-mifdin kollha jifaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk ħalenija. U aħna wkoll mal-anġli tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħajr ħobs, radleg il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara li klaħal kalċi. Reġa' rat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demli tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. U mix-xogon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li neħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisof tagħna Charles, mal-Nisof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmin ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu bl-istess talba li tallimna minn Sidna Ġesu Kristu. Missilna li inti bismawit, jitgħaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la daħannix fi tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għela u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Munej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija jislimu l-għada li intrid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu l-paċi li xulxin. Paċi. Ħaruf tagħna Li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li neħi d-nubiet ta' dinja, ħeni naħla li mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem u dem ta' Kristu jħarxuna ħajja ta' dejjem.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. nitolbu. Ħenna lina mulej u għatina fejqan sħiħ fit-tiba tiegħek għamel li aħna nkunu fidili lejk sal-aħħar u ninsiru noġbuk f'kollox bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Irroddu ħajr lil-Alla. Naslu fit-tmiem il-qudiesa tal-lum mexxija minn Patri Vince Mikallef. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal-bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Fil-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Illum huwa l-erba' se nimmeditaw il-misteri tal-Glorja. Alla tagħna sma' talb tagħna eħlesina f'magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima orina l-intjoma li kisma talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun iben tiegħek bħalna.
O Ġesu tiegħi jaffrinna drubietna, ħarisna min-nar tal-inferno u l-ġenna l-erru kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misterju li meditaw lil Ġesu qam mill-imwiet. Missinna li inti bismawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek kull li trid kif is-sema jekk daflan. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-mnoħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sinima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmija, kimbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina li inti oma li kisma tal-btana, dak li twilet għalina rritu guni bentijak panna. O Ġesu tiegħi jaffrinna drubietna, ħarisna minna tal-infen, u l-ġenna l-erbi kollha, speċjalment dak li għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Fit-tieni misterju nikkonsidraw Ġesu tela is-sema. Missinna li inti bismawiet, jitgħaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jekk daflar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-mnoħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sinima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmija, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sinima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmija, imbirka inti fost in-nisa,
imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom malik isma tal-btana, dak li tulet għalina rritu guni bentijak panna. O Ġesu tija, jafrinna drubietna, ħarisna minna tal-infen, u l-ġenna l-erwi kolla, specialment dawk li għandhom bżon tal-ħina tijak. Fit-tielet misterju nimeditaw, Ġesu jibat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missinna li jinti bismawid, jitgħaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-naħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib steħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom malik isma tal-btana, dak li twilet għalina rritu guni bentijak bħanna. O Ġesu tija jafrinna drubietna, ħarisna minna tal-infer. U l-ġenna li rrukolla specialment dawk li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Il-raba misterju li meditaw li l-Marija ġiet imtella s-sema bil-ruħu bil-ġisem. Missinna li jinti bismawiet, jitgħaddis ismek, tiġi saltnat, ikun li tritint kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
Inbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, inbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, inbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, inbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, inbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulejmija, kimbirka inti fost in-nisa, inbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom, għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rritukuni bentijak panna. O Ġesu tija jaffrinna drubitna, ħarisna minna tal-infen, u l-ġenna l-rikolla, specialment dak li għandhom bżon tal-ħinna tijak. Fil-ħamis misterju nimmeditaw lil-Marija, ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art. Missinna li jindi bismawint, jitgħadis ismek tiġi saltnatik, ikun li trid kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfirna dnubietna bħalma naħfru d-nuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulejmijak, inbirka inti fost in-nisa inbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulejmijak, inbirka inti fost in-nisa inbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulejmijak, inbirka inti fost in-nisa inbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulejmijak, inbirka inti fost in-nisa inbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulejmijak, inbirka inti fost in-nisa inbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulejmijak, inbirka inti fost in-nisa inbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulejmijak, inbirka inti fost in-nisa inbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulejmijak, inbirka inti fost in-nisa inbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulejmijak, inbirka inti fost in-nisa inbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mamlija l-mulejmijak, inbirka inti fost in-nisa inbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijom għalik isma tal-btana, dak li twilet għalina rritukuni bentijak bħanna. O Ġesu tija jaffrinna drubitna, ħarisna minna tal-infen, u l-ġenna l-rikolla, specialment dak li għandu bżon tal-ħinna tijak. Inselmu lil-Marija. Slima lik sultana, om taħnina, ħajaħlewa u tamatana. Slima lik li l-ekinajdu għalli xaħna turufnatu li teba. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfu fejdana l-witta dmuħ, jgħamil avokata tana, dawk lajnejn tijak taħnina, urina waradana turuframent l-ġesu frott imbirek tal-ġuf tijak, o ħanina, o pija, o helwa, o Verġini Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa,
Missinna li inti bismawiti ta' desismek tiġi saltnatik, ikun li tritint kif is-sema jekda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru naħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Snima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlop għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-Mistrijiet ta' dejjem. Dawl ta' dejjem id-delilhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li bdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Ħenna lina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja tagħna. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mitama. Itlob għalina. Om niżjed safja. Itlob għalina. Om niżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tissoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġel. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tissoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Sant. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Del. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insan. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn alle u teba. Itlob għalina. Sultana mtalla s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarium Itlob Addes. għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċ. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għadeja tijak, mulej Alla. Nitolbuk li ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Amen. Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, jidħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassir tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int laqwa fossil tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-inferno lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek li libnu fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Om għaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Ħaqlanna l-grazzja u l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, اطلب علينا San Sebastian Martiri, اطلب علينا San Turrocco, اطلب علينا San Paul Messina, اطلب علينا San Publio, اطلب علينا San George Preca, اطلب علينا Beato Nazio Falzon, اطلب علينا Beata Adiotata Pisani, اطلب علينا Intom Addesin Protetturitan. يطلبوا لنا لينا Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallitinna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misserju tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqadis tiegħu, imbirek Ġesu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu sagrament tal-artan, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka il-kbirhom talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġilu u Om, imbirek San Giuseppe Paruskas ismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.